Ħafna għadhom jistaqsu x'kienet ir-raġuni li waslet sabiex Keith Schembri kiser is-silenzju f'litanija twila ta' 1400 kelma fuq Facebook fejn ħabbar illi l-pulizija se jkunu qed jieħdu passi kontrih wara l-konklużjoni ta' inkjesta mitluba mill-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil 4 snin ilu. L-inqas milli għid Schembri u illi immedjatament mal-induna li tal-ġustizzja toqrob leħ huwa ressaq talba quddiem il-Qorti Kostituzzjonali sabiex jiddikjara din l-inkjesta nulla. Kien il-ħamis wara nofsinhar meta Schembri żvela illi tħabbret il-konklużjoni tal-inkjesta maġisterjali dwar l-allegazzjonijiet ta' eluf kbar li għaddew għand l-eks direttur maniġerjali tat-Times Adrian Hillman. Konklużjoni illi tfisser illi hu ser ikun mixli l-qorti fil-jiem illi ġejjin. Fl-ebda mument Keith Schembri ma ċaħat l-allegazzjonijiet iżda ħass biss il-ħtieġa illi jiddefendi ismu. Qalb id-diskors illi kiteb Schembri żvela illi ilu tiela u niżel id-depow tal-pulizija għal dawn l-aħħar 6 xhur fejn kompla jgħid illi l-aħħar 3 ġimgħat qatt tagħhom ġew sejr id-depow tal-pulizija għall-interrogazzjoni. Keith Schembri qal ukoll li din l-inkjesta qed tirrakkomanda li jittieħdu passi kriminali fil-konfront ta' diriġenti ta' Times of Malta x'il-konklużjonijiet tal-maġistrat qed jgħidu li l-istess kumpanija ifrodat lil Malta Enterprise. Ħafna nnotaw ukoll kif Schembri wettaq kontradizzjoni politika waħda wara l-oħra f'dak illi kiteb fejn fil-waqt li prova jgħid li dak illi jagħmel ma' Hillman ma kellux jaqsam xejn mal-politika ħarbitlu minn moħħu illi taħ ġurament fix-xhieda tiegħu fil-qorti kien qal li ilu involut fil-politika sa mill-2008, jiġifieri sa mill-bidunet ta' tmexxija ta' Muscat. Keith Schembri prova jirbaħ is-simpatija tal-laburisti billi pratikament saħa illi qed jaqbdu miegħu u mal-impjegati tiegħu għas-sempliċi fatt li huwa tifel laburist. U naqsar kollox milli jagħmel apoloġija mal-ħaddiema tiegħu illi spiċċaw f'din is-sitwazzjoni diffiċli. Dan fil-waqt illi qal li bena pont mat-Times of Malta sabiex jagħtu widen lil Partit Laburista, kontradizzjoni assoluta mal-attentat tiegħu illi jpinġi dan id-deal bħala wieħed illi ma kellux jaqsam mal-politika. L-ex Chief of Staff ta' Muscat attakka lil maġistrat inkwerenti Natasha Galea Xiberras fejn saħaq illi kellha letarġija kbira tul is-snin u f'daqqa waħda kellha enerġija qawwija sabiex tagħlaq l-inkjesta. Schembri kritika lil korp tal-Pulizija u lill-Avukat Ġenerali għax ma tawx aġġornamenti lil pubbliku dwar l-inkjesta u attakka lil media indipendenti. Fil-waqt illi prova jbenġila illi qed jaqbdu miegħu għax għandu fema politika laburista huwa nnifsu ħada qatta bla ħabel kontra esperta mqabda mill-qorti għax skontu għandha fema politika differenti minn tiegħu. U insista illi il-konklużjonijiet tal-maġistrat huma ibbażati fuq informazzjoni ħażina sabiex jagħmlu minnu ħaruf tas-sagrifiċċju ħalli l-pajjiż jidher sabiħ hekk kif qed toqrob il-konklużjoni tal-Manival. Ta' min wieħed jinnota li fil-bidu tal-messaġġ tiegħu fuq il-medja soċjali huwa sostna li wara li rreżenja mill-pożizzjoni tiegħu ħaseb illi kien ser jgħix ħajtu normali minkejja illi naqas milli jgħid illi r-reżenja waslet b'mod sforzat wara lejl fid-dar ta' Joseph Muscat qalb allegazzjonijiet dwar il-possibilità tal-involviment tiegħu fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Schembri temm id-diskors tiegħu billi saħaq illi jittama li jerġa' jibda jgħin in-nies bħalma kien jagħmel qabel mingħajr ma semma il-ġid illi inħoloq bil-kumpaniji sigreti illi nfetħu fil-Panama jew bil-qrubija tiegħu mal-eks direttur maniġerjali tat-Times.